Ġejni dal-aħħar xarej bl-istonku juġani, daqqa waħal fl-ikel, daqqa fl-istress ta' fuq ix-xogħol. Mur norqod u fil-għodu nqum ħażin. Ġil bil-kontra, ġil ma li nidħol nistrieħ jitfaċċa l-ġieħ. Tajta tinsir allerġika għal xi tip ta' ikel? Mela nafu minn statistika kemm minn Malta u barra minn Malta illi l-irritable bowel hija id-doppju insibuha fin-nisa milli fl-irġiel. Hemm ċertu nisa li jbatu bid-depression u bl-ansjetà li huma iktar prone li jbatu bl-irritable bowel. Issa, aħna nafu fil-fatt li mhux it-tip ta' ikel hija imma kif jaħdem il-musrana ta' dak il-pazjenta illi tikkawża l-irritable bowel, għalkemm ovvjament nafu li ċertu tipi ta' ikel bħal ħaxix, brokkoli u pastart u dal-affarijiet. U kemm pereżempju prodotti ta' ħalib u hemm min ibati minn tip ta' allerġija għal gluten li jikkawżaw iktar sintomi. Il-problemi fl-istonku huma mill-aktar komuni, b'mod partikolari fin-nisa u fil-persuni ta' mezz'età. Barra minn hekk dawn il-kundizzjonijiet jistgħu jkunu wkoll ereditarji. Is-sintomi huma komuni u ġieħ fl-istonku, dardir, nefħa u gass. Fin-nisa dawn is-sintomi jistgħu jiggravaw fil-ġranet taċ-ċiklu. Il-persuna iżda meta għandha tirrikorri għand it-tabib. Dejjem tajjeb li tiċċekkja mat-tabib għax qatt m'inti ċerta minn xi xedbati, però normalment jekk ikun hemm pereżempju weight loss aħna meta titlef il-peace mingħajr ma tkun qed tagħmel id-dieta. U jekk pereżempju l ġieħitik l-iktar bil-lejl, pereżempju jew jqajmek bil-lejl. U jew tara xi demm meta tipporga, pereżempju dak huma sintomi li wieħed speċi ta' jikkonkludi li mhux daqs irritable bowel, għax l-irritable bowel syndrome as such ma tagħmilx problemi ta' saħħa, ikun hemm l-ġieħ imma m'hemmx problemi serji, imma dejjem wieħed irid jiċċekkjaw. Kif semmejna aktar qabel problemi fl-istonku mhux bil-fors ikunu kkawżati minn ikel, però bosta studji elenkaw listi ta' ikel li jista' jkun illi vera jikkawżaw problemi f'persuni li forsi l-istonku tagħhom ikun kemm xejn aktar delikat. Fost dawn insibu l-ħalib, il-kafeina, l-alkoħol u anke x-xarbiet bil-gass. Ejjew naraw ftit kif nistgħu intaffu dan l-uġieħ b'rimedji sempliċi fid-dar. Mela, importanti li l-pazjenta stess tipprova tagħmel daqsxejn riċerka hija nifisha biex tara x'inhu li qed jikkawża l-uġieħ bħalma semmejna qabel. Nafu li pereżempju hemm min ibati bil-gass jekk ikol ħafna ħaxix, allura mhux tajjeb li telimina kollox imma li timmodera fil-kwantità. L-istess għal prodotti ta' ħalibijiet, hemm min l-istonku tiegħu ma jiflaħx għal ħafna prodotti ta' ħalib. Allura dejjem tajjeb li tibqa' tieħu xi ftit għaliex imbagħad jista' jkollok ċertu defiċjenzi mid-dieta, ġifieri importanti li d-dieta tibqa' varjata, imma forsi tnaqqas ftit mill-ammonti. U anke fir-rigward ta' pereżempju gluten. Wieħed irid isib l-affarijiet li jagħmlu ħsara ħanajtik u jnaqqas ftit mill-ammonti. Nafu wkoll li jekk tiekol ftit u spiss dejjem aħjar milli tiekol ammonti kbar f'daqqa. Studju kurjuż li sar dan l-aħħar fl-Istati Uniti juri li ġie vvintat test li min-nifs tal-persuna jista' jiġi identifikat jekk hemmx problemi kroniċi marbuta mal-istonku jew le. Test bħal dan jista' jgħin biex jitnaqqsu t-testijiet li jsiru normalment fuq nies li jbatu b'dawn il-kundizzjonijiet u li huma kemm xejn skomdi minħabba l-apparat illi jintuża. Tikka aktar fuq saħħtek. Għaliex l-omm għandha tipprova tredda lit-tarbija tagħha. Il-fatt li l-omm tredda lit-tarbija tagħha sa mill-ewwel ftit minuti wara twelid jgħin biex tinħoloq rabta speċjali bejn l-omm u t-tarbija. Min barra n-nutrienti neċessarji, il-ħalib tal-omm fih ukoll ċelloli li jbedu r-riskju ta' diarea kif ukoll ta' infezzjonijiet fis-sistema respiratorja tat-tarbija. Ir-riċerka turi li tfal li meta kienu trabi kienu jxorbu l-ħalib tal-omm għandhom anqas tendenza li jkunu obeżi u li jiżviluppaw id-diabete. Li omm tredda li t-tarbija tagħha jagħmel aktar faċli għall-omm biex toħroġ bit-tarbija
għax dan ma jirrikjedix il-ġar ta' ħafna fliexken u bottijiet. Mhux kull om però jirnexxiela li tredda lit-tarbija tagħha minħabba ċirkostanzi li l-om ma jkollix kontroll fuqhom. Tajjeb li l-om tieħu parir mingħand nies professjonali u tagħmel użu minn servizzi u kliniċi relatati ma' dan. Tikka aktar fuq saħħtek għada.